Fi żmien 24 siegħa pajjiżna rreġistra 143 każ ġdid għaldaqstant din iċ-ċifra tella għal 16,423 in-numru totali ta' persuni li ġew infettati mill-virus tal-COVID-19 fil-Gżejjer Maltin minn Marzu l-hawn. Dan fil-waqt li bejn il-ħamis u l-ġimgħa fi 200 persuna sabiex issa l-ammont ta' persuni mfejqa f'pajjiżna tul il-pandemija huwa dak ta' 13,435 numru illi fortunatament qed ikompli jiżdied jum wara l-ieħor. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn tħabbar ukoll illi fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom 3 nisa ta' 92, 93 u 100 sena. Huma tilfu ħajjithom fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Karen Grek u l-Good Samaritan Long Term Care Facility rispettivament. Bekk il-vittmi kawża tal-COVID-19 f'pajjiżna s'issa telgħu għal 248, bil-każi attivi jammontaw għal 2740. Sa dan it-tant, waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci spjegat li preżentament fil-Gżejjer Maltin hawn total ta' 178 pazjent rikoverat fl-isptarijiet lokali, fosthom 18 persuna fl-ITU tal-Isptar Mater Dei u persuna illi qed tingħata kura fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Mistoqsija minn Net News dwar ir-raġuni għaliex id-dettalji tal-każi tal-jum preċedenti mhux qed jingħataw. Il-Professur Gawci spjegat illi il-maġġor parti tal-każi ġejjin mill-qraba li testjaw pożittiv preċedentement bil-każi fil-postijiet tax-xogħol qed ikomplu jiżdiedu. Il-family contacts kien numru għolja ħafna fejn kellna 362 persons li kienu involuti f'family contacts clusters. Il-Professur Gawci spjegat ukoll li ħafna mill-każi pożittivi ġodda huma sekondarji brabta ma' dawk li riżultaw pożittiv konsegwenza tal-ħruġ fil-btajjel tal-miliet. Min-naħa l-oħra saħqet illi bħalissa fil-Gżejjer Maltin hawn aktar minn 7,000 persuna taħt kwarantina. Billalkom, bħalissa permezz ta' dawn il-contacts kollha li kien hemm, nies li ltaqgħu ma' xulxin, il-gatherings li kien hemm u anke b'rifless tan-numri li għandna, bħalissa għandna 7,258 persons li qegħdin f'kwarantina li huwa numru sostanzjali ħafna u anke b'ħafna impatt ukoll fuq kulħadd. Superintendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li f'Malta għadhom 3 biss il-persuni misjuba pożittivi bil-varjant tar-Renju Unit, persuna oħra pożittiv għal varjant ieħor illi l-istudji fuqu għadhom għaddejjin. Mistoqsija dwar dawk il-persuni li jagħmlu rapid test mal-isptarijiet privati u jittestjaw pożittiv hija enfasizzat dwar l-importanza li dawn jagħmlu PCR test. Li jkunu pożittivi għal rapid test importanti li joqogħdu ġewwa għaliex sakemm speċjalment jekk għandhom is-sintomi u anke sakemm ikun hemm il-konferma permezz tal-PCR. Il-Professur Charmaine Gawci spjegat li kawża tan-numri għoljin huwa inevitabbli li jkun hemm dewmien fil-contact tracing u appellat għal kooperazzjoni ta' kulħadd kif ukoll li tinżamm il-massima attenzjoni anke għal fatt li 20% ta' dawk li f'pajjiżna jittestjaw pożittiv huma asintomatiċi. Ifhmu wkoll li sakemm aħna naħdmu l-każijiet kollha jista' jkun hemm xi ftit delay ta' xi ftit ġranet sakemm naqbdu l-kulħadd. Għalhekk nibqgħu nappellaw li meta intom ġejtu informati wkoll li intom pożittivi, importanti li intom u l-household contacts tagħkom kollha mill-ewwel toqgħodu ġewwa ħalli jekk nillimitaw il-firxa lil ħaddieħor. Intant ġie spjegat li s'issa nħarġu aktar minn 16,500 tilqima fejn sal-bieraħ Professur Gawci spjegat illi 616 persuna jingħataw it-tieni doża.